Oh, Santa Rita, a faithful wife and caring mother, you show the way for us to live our daily lives in holiness and zeal, in loving surrender to all that God wills through Christian model. We sing with joy through Santa Rita's praises. To God our loving hearts we raise, till all our days be filled with God's wonders. Such rose in Rita's hands, blossoms in every season. Sister Teresa Camilleri Soru Agostinjana, insellimlek u nilqek għal-programm tagħna ta' qari spirituali li tul din l-iskeda qed ilaqqana ma' Santa Rita minn Kaxxja. Qed naqra mill-ktieb verżjoni ġdida ta' din il-qaddisa skont sejbiet ġodda. Insejħu Trinità Qaddisa fostna fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Talba. Santa Rita, nitolbok tenni biex nħares lejk lejn id-batija li inti għaddejt minna u minkejja kollox mhux biss bqajt temme. Iżda tlabt lil mulej biex jatik xewka mill-kuruna tax-xewk tiegħu biex bekk taqsam miegħu dik l-agonija li huwa ġarra bl-imħabba għalina. Għamel li btalbek anki jien nkun kapaċi niflaħ għal kull dbatija ħalli meta l-mulej jisejjaħli nieħu l-premju li nibqa' ngawdih għall-eternità bħalma għamilt int. U llum semmija inkomplu fejn ħallejna l-aħħar darba konna qed ngħidu li Santa Rita hija mudell ta' ħajja evanġelika u bdejna nikkwutaw xi siltiet mid-diskorsi tal-Papa Franġesku li tant jaqblu mal-istorja ta' ħajjiet il-qaddisa tagħna Rita. Semmejna l-ġenituri tagħha bħala paċifisti ta' Kaxxja moħħhom li jġibu l-paċi. Kellimna fuq l-eżempju li tina Rita bħala arusa u u spiċċajna nitkellmu fuqha bħala armla tal-maħfra. Iva zissemmija, beta nkunu mitħla tal-Vanġelu. Nifmu għaliex litra li bija l-Papa Franġesku ta' bidu għal-ġublew tal-ħniena semmija Misericordie Vultus, il-wiċ tal-ħnina Talla li hu Ġesu Kristu, l-aqwa dea tal-Missier ta' ilu ibnu. U l-qudiem id-disċiplu il-maħbub Ġwanni ġabar fit 3 kelmiet ta' l-idea li tagħna Ġesu dwar Missieru. 3 kelmiet: Alla u imħabba. L-imħabba li deret fosta nistgħu immissuha bidejna fil-ħejja kollha ta' Ġesu, kif missewa l-foqra l-morda l-imwarbin u l-midinbin. Fost oħrajn Ġesu ġitu ħasra bil-armla ta' Najm li kien mitila bina il-waħdini u Ġesu tajula ħaj mill-ġdid. Ġesu waqaf quddiem il-mejda tat-taxxi u ħares bimħabba ħanina lejn Mattew, raġel meqjus min-nies bħala midnebda. Ġesu minflok x'għamel, iresqu leh, juri fiduċja fih u jsejjaħlu biex ikun wieħed mid-disċipli tiegħu. Illum ukoll il-mulej għadu jħares bl-istess ħarsa ta' ħnina u din il-ħarsa se tibqa' msamra bil-ħlewwa fuqna l-kol għaliex għax għal dejjem it-tieba tiegħu. It-tieba tal-mulej hija kbira u għadna fil-missierna aħna ngħidu aħfrilna dnubietna bħalma nafru lil minu ħati għalina u dik il-maħfra li aħna stess nirċievu minn Alla edna ma rridux inżommuha ġewwa fina biss. Iżda jeħtieġ ninfetħu is-semmija u nagħtuha lill-oħrajn. Din hi tan-nieqa tal-imħabba li jridna l-mulej nagħtu lil xulxin.
L-imħabba kbira li Rita kella lejn il-kurċifiż għaqditha miegħu faqda unika u kien propju dak li tal-qawwa ta' biex tirbaħ id-dlam tal-mibeda hija ħarset il-fuq u femet li l-mibeda ma tridx twieġeb għaliha b'aktar mibeda imma biss bl-imħabba dik l-imħabba li titwielet meta tħares lejn dak li għall-imħabba issallab fuq is-salib għalina l-kol. Dan Santa Rita femmitu u writu lill-ulida, lill-familjari ta' żewġa u lill-familji involuti fil-firdiet u l-ġlied. Hija għalmithom li Alla biss kien jista' jagħti l-paċi vera lill-qalb tal-bniedem, lill-familji u lill-popli kollha tad-dinja. Impenjat ruħha biex tfittex li tkabbar il-paċi, il-ġustizzja u l-imħabba bejn l-aħwa. Għad ma nsiet il-klim tal-Evanġelu li jgħid imberkin dawk li jaħdmu għal-paċi għax jissejħu u li talla. U int għad mandek tħossu bħala pis u diffiċli li taħfer? Għaraf b'umiltà li waħdek ma tasalx, għad ma tasalx. Għafdaru hekk fidejn dak li fil-moment kbir tal-prova għajjat fl-imkien miegħek. Alla tiegħi, għaliex tlaqtni. Imma ftit momenti wara qal ukoll fidejk jien nerħi ruħi. Allura issa tkun tista' tajjat miegħu missier aħfrilhom. Santa Rita imxiet din it-triq twila u ibsa. Hija mxieta ma' Kristu u għexet l-esperjenza li ħasset il-pis jeħfif, ħasset il-ħlewwa fid-dbatija. Santu Agustin kiteb ta' meta wieħed iħobb jekk ma jbatix ukoll jekk ibati din l-istess dbatija għalih tkun maħbuba. Nirriflettu issa dis-semmija fuq Rita bħala soru. U għam nixtieq inġib parti mid-diskors li jagħmel il-Papa Franġesku fit-28 ta' Jannar 2017 maqluba l-Malti minn Francesco Pio Attard. It-tema kienet dwar il-fedeltà u dawk li qed iħallu l-ħajja ikkonsagrata. Il-Papa beda biex jgħid li f'dan iż-żmien il-fedeltà qed tiġi pruvata ħafna. Dan turih l-istatistika. Ninsabu quddiem emoreġija li qed tiddajjef il-ħajja konsagrata u l-istess ħajja tal-Knisja. Nitħasbu meta naraw min iħalli l-ħajja ikkonsagrata u minnu li xi wħud jagħmlu dan b'att ta' koerenza għax wara disċerniment serju jarfu li qatt ma kellhom il-vokazzjoni. Imma oħrajn
mal-medda ta' żmien jonqsu mill-fedeltà. Ħafna drabi ftit ta' snin biss wara l-professjoni perpetwa. X'inhu jiġri? Ħafna huma l-fatturi li jikkundizzjonaw il-fedeltà f'din il-bidla ta' epoka, u mhux biss epoka ta' bidla fejn donnu diffiċli li wieħed jidħol għal impenji serji u għal dejjem. Hawn il-Papa permezz ta' storja juri li qed ngħixu f'kultura ta' proviżorju. Il-Papa jibda jsemmi xi fatturi dwar dan. L-ewwel fattur li ma jgħinx biex wieħed jibqa' fidil u il-kuntest soċjali u kulturali li fih nitħarku. Qed ngħixu mazza fekk imsejħa kultura tal-frammentazzjoni, tal-proviżorju li tista' twassalna biex ngħixu għala kartek nkunu il-sira tal-moda. Ma dan il-fattur tal-kuntest soċjo-kulturali jeħtieġ inżidu oħrajn. Wieħed minnhom hu id-dinja taż-żgħażagħ. Dinja komplessa, fl-istess ħin għanja u mimlija sfidi. Mhux negattiva imma komplessa iva, għanja u mimlija sfidi. Ma joqsux però ta' żgħażagħ ġenerużi ħafna, solidali u impenjati fuq livell reliġjuż u soċjali. Żgħażagħ li jfittxu ħajja spiritwali vera. Żgħażagħ li għandhom il-ġuħ għal xi ħaġa differenti minn dik li toffri d-dinja. Hemm żgħażagħ mill-aħjar u dawn mhumiex ftit. Imma anki fost iż-żgħażagħ hemm ħafna vittmi tal-loġika tal-mondanità li fil-qosor nistgħu niġbruha hekk din, ifittxu dawn. Is-suċċess ikun x'ikun il-prezz. Il-flus bi prezz baxx u l-pjaċir irħis. Din il-loġika tiġbed lejha anki ħafna żgħażagħ. Jgħid il-Papa l-impenn tagħna ma jistax ikun ħlief li nkunu qrib tagħhom biex minna jittieħdu bil-ferħ tal-Vanġelu u s-sens ta' appartenenza għal Kristu. Din il-kultura jeħtieġ nevanġelizzawha jekk irridu li iż-żgħażagħ ma jċedux. Tielet fattur jgħid il-Papa li jikkondizzjona ġej meħdan l-istess ħajja ikkonsagrata. Fejn ma ġemp tant dusija, hemm tant dusija fil-ħajja konsagrata. Ma jonqsux sitwazzjonijiet ta' kontrotestimonjanza li jagħmlu l-fedeltà ħaġa jibsa. Dawn is-sitwazzjonijiet fost l-oħrajn huma ir-rutina, lejja, il-pis fit-tmexxija tal-istrutturi, il-qasmiet interni, it-tiftixa tal-poter dawk li ħsiebhom biex jitilgħu l-iskaluni, mod mondan ta' kif jitmexxew l-istituti,
servizz tal-awtorità li xi drabi jsib awtoritaranjanizmu u drabi oħra li tgħid ħalli lil ħaddieħor jagħmlu. Jekk il-ħajja konsagrata trid iżżomm il-missjoni profetika u l-faxxinu tagħha u tkompli tkun skola ta' fedeltà għal dawk tal-qrib u tal-bogħod, jeħtieġ iżżomm il-freskezza u l-element ġdid li hemm fiċ-ċentralità ta' Ġesu, l-attrattiva tal-ispiritwalità u l-qawwa tal-missjoni tur il-ġimiel tal-mixja wara Kristu u tiddi bit-tama u l-ferħ. Tama u ferħ. Dan jurina kif mixja l-komunità x'hemm ġewwa. Hemm tama, hemm ferħ. Tajjeb allura. Imma meta tonqos it-tama u ma jkunx hemm il-ferħ, il-ħaġa tkun tassew kera. Hawn il-Papa ikompli jsostni li l-aspett li rridu nieħdu ħsibu b'mod partikolari u il-ħajja fraterna fil-komunità. Dan irridu insaħħuh bit-talb komunitarju, bil-qari tal-kelma fi spiritu ta' talb, fis-sem attiv fis-sagrament tal-Ewkaristija u rikonċiljazzjoni, fid-dialogu bejn l-aħwa u fil-komunikazzjoni sinċira bejn il-membri tagħha, fil-korrezzjoni fraterna, fil-ħnina ngħid l-aħwa li jidimbu, fil-qsim tar-responsabiltajiet. U la qed nitkellmu fuq fedeltà u fuq dawk li qed jitilqu, irridu nagħtu importanza kbira lill-akkumpanjament. U dan nixtieq nafas ħafna fuqu qal il-Papa u meħtieġ li l-ħajja konsagrata tinvesti fil-preparazzjoni ta' sieħba kwalifikati għal dan il-misteru. Issa eżis semmija meta niġu għal Santa Rita fl-istat ta' Soru, il-kuntest li għexet huwa ħafna differenti minn dak tal-lum. L-andament tas-soċjetà tal-lum bħalma tenna l-Papa ma tantxejn. Madankollu hemm linja li tkompli fil-ħajja ikkonsagrata li donna qatt ma tinbidel. U nafu żgur li din hija il-bażi tal-fedeltà fil-ħajja ikkonsagrata.
Forsi nistgħu nsejħula l-ħajja interjuri, il-ħajja ta' relazzjoni intima mal-imgħallem tagħna Ġesu, li huwa l-inizjattiva tal-ħajja ikkonsagrata. Imbagħad hemm ukoll il-ħajja komunitarja. La darba l-persuna qed tgħix ma' konsagrati oħrajn, titgħix dil-ħajja komunitarja. Dawn flimkien iridu jfittxu b'qalb waħda u bruħ waħda lill-Alla. Bejn li tajtu li tasal għal dan il-għan hemm baħar jaqsam, imma hawn qiegħed il-qofol tal-ħajja. Jgħidilna l-Papa, keep on walking, tiqafx u tibżax mill-isfidi. Forsi dan kien is-sigriet ta' Rita fil-ħajja konsagrata tagħha. Rita żammet ma' dak li kien jgħid Santu Wistin. Araw x'kien jgħidu Santu Wistin. U din kienet tajda Rita, irridu ngħiduha aħna li konsagrati u trid tajda int li qed tismani u l-familja kollha. Santu Wistin kien jgħidlu, int għamiltna lik mulej u qalbna ma tistrieħx jekk mhux biss fik. It-talb u l-meditazzjoni mistika ta' tbatija ta' Kristu Redentur kienu jidhru fid-der fil-ħafna atti ta' karità spiritwali u materjali li Rita kienet b'tant ħerqa twettaq kemm fil-monasteru ma' sħaba, is-sorijiet u kemm barra fil-monasteru. U l-lum semmi għannal u hekk dan ir-rakkont li għadna kif tkellimna fuq l-lum. Bil-kliem, tant sabiħ ispirat mill-Papa Giovanni Paolo II. Pero qabel nixtieq ngħidilkom il-ħajja ta' Santa Rita kienet dejjem ispirata mit-talim tal-Evanġelu tal-Knisja. Li kieku ma kienx hekk Santa Rita ma setax ikollha l-qawwa ta' li tirbaħ kull tfixkiel u provi li kellha tgħaddi minnhom. Rita ma tweldiċ b'xi raġġiera ta' ma rasa, iżda kienet bniedma dajfa bħalna il-kol. Issejja naraw x'qal il-Papa San Giovanni Paolo II. Namlu tagħna l-klim ta' dan il-Papa, induru lej Santa Rita llum u nuru li nħobbuha billi ngħidula grazzi lilek mara bintu mara oħt li ġibt fin-nukleo tal-familja u fil-kumpless tal-ħajja soċjali l-għana tas-sensibilità u l-intuizzjoni, il-ġenerożità u l-konsistenza tiegħek. Grazzi lilek mara Arusa li faqda dejjima għext id-destin tiegħek ma' raġel f'relazzjoni reċiproka ta' servizz u għaqda għal matul il-ħajja. Grazzi lilek mara li fġufek xettilt il-bniedem fil-ferħ u tbatija ta' esperjenzi waħdanija li jagħmlek it-bissima ta' Alla għat-tarbija li rat id-dawl tal-ħajja li jagħmlitek gwida tal-ewwel passi tagħha, għajnuna sostenibbli fit-tkabbir tagħha u kont punt ta' riferiment fil-mixja ta' ħajjita. Grazzi lilek mara konsagrata li fuq l-eżempju tal-akbar mara Kristu Marija, Verb inkarnat,
inftaħt b'tant ħlewwa u fedelta lejli mħabba Alla, għejnt l-Knisja u l-umanità kollha biex jgħixu maqudin ma' Alla. Tweġiba kont ta' rusa li espremejt rita b'mod meravigljuż l-għaqda li huwa rrid jistabbilixxi miegħek ħliqa tiegħu. Nifqu hawn illum is-semmija, jien nixtieq insellimlek dawn nirringrazzjak li kont magħna għal dan il-programm. Il-paċi miegħek. O Santa Rita, a faithful wife and caring mother, you show the way for us to live our daily lives in holiness and zeal, in loving surrender to all that God wills through Christian model. We sing with joy through Santa Rita's praises. To God our loving hearts we raise, till all our days be filled with God's wonders, such rose in Rita's hands, blossoms in every season.